Għattini darba finqas minn 3 snin, il-faċċata taċ-ċimiterju ta' Ħallija sofrit ħsarat irreperabli kawża ta' inċident ta' traffiku li seħħ bil-lejl ta' bejn 17 u 18 ta' April. Jidher li żagħżugħ ta' 25 sena tilef il-kontroll tal-karozza li kien qiegħed isuq, b'riżultat li qala l-crash barriers minn postom u baqa' dieħel fil-ħajt u l-grada li tinsaf fuq quddiem taċ-ċimiterju. U maħsub li l-spiża biex titranġa l-faċċata se tlaħħaq mal 10,000 euro, hekk kif il-ħajt kollu jrid jerġa' jinbena mġdid, struttura li trid tinbena bħal mbniet 200 sena ilu biex taqbel mal-ħitan tal-ġnub. Kawża ta' dan l-inċident min iżur iċ-ċimiterju wara funeral jew biex isellem lill-qrabatu irid jidħol bil-fors mill-grada ta' wara taċ-ċimiterju. Madankollu huwa impossibbli li twiebet jitlu min-naħa ta' wara minħabba l-crash barriers li hemm imwaħħlin fil-post. Dawn it-tip ta' inċidenti f'din it-triq partikolari mhumiex l-ewwel darba li qed naraw bħalhom. Hekk kif fl-aħħar snin ġew rappurtati diversi vetturi li tilfu l-kontroll u baqgħu deħlin fiċ-ċimiterju. Fil-fatt, inċident li kien seħħ f'Lulju tal-2020 kien wassal biex il-ħajt taċ-ċimiterju sofra meħsarat kbar, tant li kellhom iħottuh u jibnuh mill-ġdid.